Il-persuna ma taħlix l-ikel għandha tkun stil ta' ħajja u l-Pitkalija f'Malta taħdem propju hekk permezz ta' sistema ċirkolari sabiex ma jkunx hemm l-ebda ħela. Tkellimna ma' Justin John Camilleri, Chief Business Development Officer tal-Aġenzija Maltija għall-Ikel, fejn spjegalna kif bħala aġenzija huma jagħtu valur lill-ikel u kif jita' weġġa kbira meta jinħela l-ikel. Meta jiġi l-bidwi ħalli prodotti jew hawnhekk li ma jinbiħx fis-swieq tradizzjonali, ngħinu biex insibu swieq alternattivi permezz ta' għajnuna man negozji anki niżviluppaw prodotti, pereżempju naf smoothies ta' dullieħ u affarijiet minn daw. Qegħdin naħdmu ovvjament biex inżidu iktar daw iċ-channels. Il-prodott li jifdal mbagħad ikun tajjeb għall-konsum naraw biex intuħ bħala donazzjonijiet lil dawn l-entitajiet li jgħinu lill-komunità bl-ikel. Il-prodott li jifdal hawnhekk li anki forsi ma jkunx tajjeb għall-konsum għall-ikel biftejn mal-waste serve. Memorandum għandna riċetta li konna żviluppajna flimkien u dan jiġi magħmul f'kompost. Dak il-kompost imbagħad jingħata lura lill-bdiewa b'xejn. Spjega kif din tissejjaħ ekonomija ċirkolari sabiex l-ebda ikel ma jinħela u minn hemm bdew jaħdmu fuq il-pass li jmiss li kienet il-ħela tal-ikel lil hinn mill-Pitkalija. Żviluppajna pjattaforma diġitali biex in-negozji li jkunu ikollhom xi prodotti tal-ikel jew qegħdin bħala surplus jew forsi li waslu qed iqarbu data tal-iskadenza tagħhom ikunu jistgħu jitellaw dawn il-prodotti fuq din il-pjattaforma diġitali. U b'intelligenza artifiċjali ħajkunu qed jitqasmu lil-laqdiet volontarji li jkunu reġistrati magħna biex inkunu nafu l-isma li kell vera qed imur għand min għandu bżonn. Spjega kif in-negozji se jkollhom għażla oħra dik li jpoġġuhom fuq l-ixkafef tagħhom u jkollhom prezzijiet b'iskontijiet kbar u l-Aġenzija se tihom marka fejn hemm il-konsumatur se jkun qed jixtri ikel bi prezz aħjar. Sosna kif fil-waqt li din il-pjattaforma tħabbret propju ġimagħtejn ilu, rispons kien wieħed tajjeb ħafna. Għandna ammont tal-aqdiet volontarji li qegħdin jitkellmu magħna biex jaraw kif jistgħu jirreġistraw, hemm minnhom anke sottomettew l-applikazzjonijiet tagħhom u se nkunu qegħdin niltaqgħu magħhom biex nagħlqu jibdew jibbenefikaw. Barra minn hekk hemm anke ammont tajjeb ta' negozji li qed jiġu jew dirett għandna jew qed imorru għand l-imsieħba tagħna bħal Chamber of SMEs pereżempju biex jaraw kif jistgħu jeħtlu fiha di ħalli jkunu jistgħu jgħinu il-minu fil-bżonn iktar. Ġifieri għalkemm huma ftit ġranet tista' tgħid li xprunajnija hemm diġà ħafna nies li qegħdin juru interess fiha.